Il-Partit Nazzjonalista se jaħtar kap ġdid fis-16 ta' Settembru. Kien it-tnejn filgħaxija li ltaqa' l-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista biex kif kien żvelat fil-Gazzetta Kulħadd tal-Ħadd li għadda iltaqa' biex jagħmel ir-regoli għat-tellieqa ta' kap tal-Partit Nazzjonalista għaliex dak li kienet jgħid il-kap Simon Busuttil ma kien jirriżulta minn imkien. Kien il-Kumitat Eżekuttiv ta' nhar it-tnejn li ddeċieda li l-proċess għal ħatra ta' kap ġdid se jkun maqsum f'żewġ fażijiet. Fl-ewwel fażi jintażlu żewġ kandidati mill-Kunsill Ġenerali biex imbagħad il-kandidati jmorru fil-Konvenzjoni Ġenerali li tinkludi t-tesserati tal-partit biex jiġi elett wieħed minnhom. Issa dan irid ikun approvat mill-Kunsill Ġenerali li se jiltaqa' nhar l-erba' tal-ġimgħa d-dieħla biex bejn it-2 u l-4 19 ta' Lulju jintlaqgħu in-nomini għall-elezzjoni ta' kariga ta' kap tal-partit u fl-ewwel tmiem ta' Settembru jitlaqa' Kunsill Ġenerali b'elezzjoni għal kariga ta' kap tal-partit. Dan sakemm fis-16 ta' Settembru issir it-tellieqa finali. Dan kollu se jkun ifisser li Simon Busuttil u ta' madwaru għażlu l-iktar perjodu twil possibbli biex jinħatar kap ġdid fi proċess li se jitmexxa minn persuni qrib ħafna tal-istess Busuttil. Fil-fatt se jkun Joe Borch li jmexxi din il-kummissjoni li Simon Busuttil diġà fdaħ bagħad ta' karigi oħrajn kemm ilu kap. Il-membri l-oħra huma Matthew Manjon, Boris Sherry, Trevor De Giorgio, Marion Paċaxa, Angelito Xiberras u Isabel Vella. Is-sorsi fil-Partit Nazzjonalista stqarrew li dawn huma kollha nies li jispikkaw għalkemm huma qrib il-kap Simon Busuttil. Xi oħra ta' kemm l-establishment fid-Dar Ċentrali jrid ikollu kontroll ta' din l-elezzjoni. Intant il-Partit Nazzjonalista qal li wara li jinħatar kap tal-partit ġdid jibda l-proċess biex jiġu eletti l-viċi kapijiet kif ukoll il-karigi l-oħra amministrattivi.